Mela, ħanaqraw minn parti minn diskors ta' Sidna Ġesu kif rekordjat fil-Vanġelu ta' Luqa, kapitlu 6. Ħanaqra minn traduzzjoni ġdida, tajjeb? Ma ġara xejn. Mela, huwa Sidna Ġesu li qed jitkellem hawnhekk. Iżda lilkom li qed tisimgħuni ngħid ħobbu lil dewwa tagħkom. Għamlu tajjeb il dawk li jobodukom. Bierku lil dawk li jisħtukom. Itolbu għal dawk li maltrattawkom. Li min isawtek fuq ħaddek, offrilu liħor ukoll. U min joħodlok il-mantar tiegħek, tipprojbilux milli jieħu wkoll it-tonka. Lil kull min jissupplikak għatih. U minn għandak li ħodlok l-affarijiet tiegħek, tiddomandahomx lura. Bħalma tridu li n-nies jagħmlulkom, għamlu l-istess ħaġa lilhom. U jekk tħobbu l-dawk li jħobbukom, xi krettu dan għalikom? Għax imqar il-midinbin ħobbu l-dawk li jħobbuhom? U jekk tagħmlu t-tajjeb il dawk li jagħmlulkom it-tajjeb, xi krettu dan għalikom? Imqar il-midinbin jagħmlu l-istess. U jekk isselfu l-dawk li tisperaw li tirċievu minn għandhom, xi krettu dan għalikom? Imqar il-midinbin jisilfu l-midinbin sabiex jirċievu lura l-istess ammont. Però ħobbu l-dewwa tagħkom u għamlu t-tajjeb u selfu bla ma tippretendu xejn lura u l-premju tagħkom ikun kbir. U tkunu wlied il-ogħla għax hu nnifsu twajjeb mal-ingrati u l-ħsiena. Kunu għadrin, kunu simpatetiċi, uru modrija, kunu għadrin bħalma wkoll missierkom huwa għadri. Amen. Tajjeb l-aħbab. Kif nistgħu nħarsu li ħajjitna? X'inhi ħajjitna? Hemm jiddeskrivija bħala xibka ta' relazzjonijiet flimkien. Tajjeb m'aħniex qegħdin ngħixu weħidna, eremiti, imma il-ħin kollu kuljum qegħdin nitħaltu ma' nies oħra. U għandna x'naqsmu magħhom. Ja xi ħaġa inevitabbli u xi ħaġa li d-dinja s-sabiħ tal-ħajja tagħna. Illi għandna dawn rabtiet ma' nies oħra, rabtiet immedjati fil-familja tagħna, imma mbagħad hemm il-ħbieb, hemm l-qraba, hemm il-kollegi tagħna fuq post tax-xogħol, hemm l-aħwa fl-istess miġġema Kristjana. Hemm ċittadini bħalna Maltin illi niltaqgħu magħhom fit-triq. Għandek isa kannizzata sħiħa, tajjeb, ħjut minn suġin flimkien illi tagħmel ħajja tagħna sinifikanti u sabiħa. Infatti, għad notajtu li Alla tagħna 10 kmandamenti kollha, l-10 kmandamenti kollha, għandhom x'jaqsmu mar-relazzjonijiet. Kif ħa ninġibu ma' Alla l-ewwel 4, kif sa ninġibu ma' xulxin l-aħħar 6. Tajb jekk għandek la toqgħodx mela Alla jridni li fir-relazzjoni tiegħek nagħmelek il-ġid u mhux il-ħsara. Arawhom daqsxejn hekk anke l-żewġ mandamenti l-kbar, ħobb il-murla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek, Alla qed jgħidilna illi l-isbaħ l-aqwa kwalità ta' ħajja hija meta hija ħajja ta' qoti tiegħek innifsek lil ħadd ieħor. Però kultant dawn il-ħjut din ix-xibka ta' relazzjonijiet jibdew jiżżartu. Tajjeb, inti minn għalik ħatwadda bix-xibka l-baħar biex taqbad il-ħut u mbagħad tinduna għandek toqba. U dik it-toqba hija ċertu relazzjonijiet foqra illi kultant jiżviluppaw ma' ċertu nies ġifiera. Il-ħjut jibdew jiżżartu, jibdew jitqattaw. U kultant tirrealizza li mhix ħtija tiegħek. Tifhem, mhux minnek jonqos illi ħadd ieħor m'għadux ħabib miegħek jew forsi ma jridx illi jkollu x'jaqsam miegħek. Dawn huma din hija r-realtà ta' nies aħna ħansejħulhom nies diffiċli. Tajjeb, tafu fuq qed nitkellem, naħseb kollha kemm intom. Ġibu qudiem għajnejkom persuna waħda jew forsi aktar illi jaqgħu taħt din il-kategorija li kwalifikaw bħala nies diffiċli. Mhix realtà pjaċevoli, però tista' tkun martek stess, tista' tkun żewġek stess li huwa diffiċli. U allura nqbad f'din il-relazzjoni miż-żewġ lilu
Kolli nissapporti issa. Tifhem? Il-għaliex dejjem hekk nafu, dejjem hekk nafu. Min jitwilet tont ma jmutx kwadru, antipatiku wisġbi. Dak ċertu sentiment li nibdew nesprimu ma' xulxin, forsi tmur tisvoga xejn mal-ħabib tiegħek. Tgħidu kemm hu mal-edukat, kemm hu belliġerenti, jkollu jisibu biex jiġġieled. Jikollha ġlieda, jara kif idaħlek fi ġlieda f'tilwima, tifhem, jien ma rridx hekk. Imma mbagħad ikollok tikkonfronta dawn it-tip ta' nies u x'vera. Illi anke forsi ssibhom intolleranti, tagħhom biss tajjeb. Ġieli tajtu magħhom dan nies, tagħhom biss tajjeb. Ma tiskurjax magħhom allura. Tagħmel x'tagħmel. Tifhem qatt min ħaġġiba żewġ magħhom. Tafu dwar min qed nitkellem. U allura il-messaġġ tagħna dalgħodu naħseb jiena se jkun utli u relevanti għalina il-koll. Kif nittrattaw ma' dawn in-nies egoistiċi, għajjura, tajjeb, għad kont fil-preżenza ta' xi ħadd għajjur taf li għandu ejra ħadra. Iġalek tħossok skomdu ħafna, jew forsi huwa arroganti, forsi huwa superf. Tifhem? Sibu biex ifittex ix-xara fl-ħaġina, kif tista' tgħix ma' dan nies illi ħsiebhom biex ifettqu, biex itelfulek islim. Tagħhom biswa tajjeb, huma argumentattivi, tajjeb, u allura ikollok aptit tokroblu f'wiċċu kemm ma nifilħekx minn. Kemm ma nifilħekx. Però din ir-realtà tal-ħajja vera. Ir-realtà tal-ħajja. Ħafna mis-salmi huma miktuba minn nies illi kienu jafu dwar xiex qed nitkellmu tal-għodu. Nies li kellhom huma jsejħulhom l-edewwa tiegħi. L-edewwa tiegħi. Qed tifhem? Nies illi huma minsuġa f'din ix-xibka tal-ħajja tiegħek, qed tifhem? Ma tistax tefithom, però jekk nkunu onesti ma' nfusna ikollna ngħidu kif kemm idejjaqni dak. Kemm idejjaqni, vera? Huma nies li kif għadna huma inevitabbli jista' jkun jgħix taħt is-saqaf tiegħek. Mela inkollu. Jista' jkun kollega tiegħek fuq post tax-xogħol. Mela għandek terz minn kull ġurnata li titħabbat wiċċek miegħu. Qed tifhem? Jista' jkun skrivan bħalek tal-istess grad imma għarek ikun is-supervisor tiegħek u l-prinċipal tiegħek. Li ikun antipatku ikun diffiċli mbagħad jerġa' għandek sfida akbar. Dan huwa differenti minn dak il-persuna illi ħataraħ għal 8 sekondi kuljum sakemm tkun tmur tixtri gazzetta u taf li dak il-bejjiet tal-ħanut kemm huwa antipatku imma 8 sekondi kemm ħallastu ħadd il-gazzetta u ħrabt lem. Ma fetwakx. Imma differenti flok 8 sekondi ikollok ta' 8 sigħat miegħu. 8 sigħat miegħu. Allura rridu din ir-realtà ma nkunux ħajdu hekk bħal dik in-nama tpoġġi rasa fir-ramel. Din irridu nikkonfrontawha, irridu naraw kif se ngħixu ma' dawn in-nies, kif se ngħixu ma' dawn in-nies. Salmi 20 jgħid jiena rrid islim, iżda appena nitkellem insibhom lesti għall-gwerra. Dan huwa s-suġġett tagħna. Jiena, infatti kif jgħidha fl-Ebrajk, jien slim. Jien slim. Jien favur slim, irrid islim, naħdem għalih, imma malli niftaħ ħalqi lesti għall-gwerra kontrija. Ma tistax tiskorja magħhom, ma tistax tingwala magħhom għax huma nies diffiċli. Nies diffiċli. Aħjar ikollok somma tal-alġebra diffiċli, illi ddum biex taħdim imma fl-aħħar jirnexxilek issolvija, dan qisu m'hemmx soluzzjoni għal dawn in-nies, m'hemmx soluzzjoni. U tgħix magħhom. Tgħix magħhom. Anke jekk ikollok tibda l-impjieg tiegħek, nista' ntik garanzija li bl-impjieg ġdid tiegħek xi darba oħra se jibda juru rasu xi ħadd ieħor li huwa diffiċli jekk mhux daqsu qar minnu. Ma nistgħux naħarbuha.
Allura, jekk ma nkunux nafu kif nittrattaw ma' dan in-nies ħaħossuna għajjenin, ħaħossuna mentalment eżawriti, ħaħossuna emozjonalment frustrati għax qed nipprova nixtieq islim. Imma jisna qed iħabbar rasi mal-ħajt. Tħossuk ukoll depressat, tajjeb, wasal it-tnejn filgħodu u f'xi dwejja ħajkolli ġie moħra. Itelfulek il-gost tal-ħajja. Jekk ma tkunx taf kif trittratta magħhom dawn nies. U allura l-iskop tagħna llum mhux neċessarjament illi kif ħaneħlishom mill-għarqa, imma ma ħallihomx jerquni magħhom. Ma ħallihomx jerquni magħhom. Mhux daqstant ħanitkellmu kif ħanikkonvertihom il dan nies, imma kif se jirnexxieli ngħix magħhom, daqshekk sempliċi. Kif se jirnexxieli ngħix magħhom. Alla li fil-providenza għarfa tiegħu poġġieni ma' dattali. Tajjeb? Jew ma' dittalija. Tajjeb illi naħdem fl-istess ward magħhom, jew fl-istess skola magħhom, jew fl-istess fabbrika magħhom. Ma nistax naħrabhom. Ma nistax naħrabhom għax jiffermaw fuq l-istess rassenja li nferma jiena fuq għadhom fil-għodu kmieni. Kif se jirnexxieli ngħix magħhom. Hawnhekk l-aħwa għandna sejħa il-kol kemm aħna għal eżerċizzju fl-imħabba fl-ogħla livell tagħha. Imħabba fl-ogħla livell tagħha. Ġesu jgħidilna jekk tħobbu l-dawk li jħobbukom, xi krettu dan għalikom? Imqar midinbin iħobbu l-dawk li jħobbukom. Ġifieri din l-idea ta' ħantik biex tatini lura, tajjeb, kultant ġieli smajni anke bl-Ingliż I owe you one, mela inti għamilt li favur. Mela jiena dik ħanżomma, ħad tifhem, ħaniftakar li għamilt li favur u xi darba ħanpattijulek. U in-nies tad-dinja hekk jirraġunaw. Hekk jirraġunaw. Għalihom dik hi l-imħabba, tajjeb, inti entni mela jista' ħanejnek. Imma jekk ma tgħinniex għal ma tippretendix ħanejnek jiena. Vera? Hawnhekk Ġesu qed jgħid xi krettu dan għalikom. Xi bravura hija din. Jekk inti tidħol f'din il-trattat ta' kummerċ, għax hija biċċa kummerċ. Tajjeb, illi inti tagħtini, imbagħad jiena nagħtik lura xi darba oħra. Ġesu qed jgħidilna għal livell ta' mħabba wisq ogħla minn hekk. Għax hekk intom tagħmlu t-tajjeb il dawk li jagħmlulkom it-tajjeb, xi krettu dan għalikom. Imqar midinbin jagħmlu l-istess. U hija vera. Il-midinbin hekk jagħmlu. Ġesu jsejħu midinbin, imma hawnhekk qed jindirizza lid-dixxipli tiegħu. Il-Ġesu ma jridhomx jibqgħu bit-tikketta ta' midinbin, imma jrid jittrasformhom f'qaddisin. Nies illi allura l-imġiba tagħhom se tkun radikalment, totalment differenti minn kif jaħsbuha n-nies ta' barra. Hawn isejħa għad-dixxipolat, jiġifieri ħansiru dixxipli vera, tajjeb illi nixbħu realment dak li mgħallem tagħna illi qalilna tad-diskors. Diskors rivoluzzjonarju, tajjeb, illi kif jista' jkun tħobb il-ledewa tiegħek, tħobb in-nies illi qegħdin itelfulek il-gost tal-ħajja. Tajjeb, u allura ħanarġa' ngħidilkom. L-idea hija illi mhux irrid ngħinhom il dawn in-nies jitnatfu mill-ħmieġ tagħhom u mill-imġiba ħażina tagħhom. Jitnatfu mingħajr ma nerq fir-remettar tagħhom, skużawna l-espressjoni. Kif se jirnexxieli ngħinhom mingħajr ma niżloq fir-remettar tagħhom. Irrid allura fuq kollox l-ewwel nett niddetermina illi ma nistax impattijilhom. Huma qegħdin jagħmlu li bsatin fir-roti, ma nistax impattijilhom. Ma nistax nagħmel bħalma qegħdin jagħmlu huma. Mhix option għalina it-pattija. Il-vendetta mhijiex option. Pietru jgħidilna fl-ittra tiegħu troddux deni għal deni jew tajjir għal tajjir, imma l-kuntrarju birku.
dik hija s-sejħa tagħna. Illi tbierek illi tgħid ħwejjeġ tajba, nisimgħa di, tgħid ħwejjeġ tajba dik hija l-barka, meta aħna nbierku lil Alla qegħdin ħwejjeġ tajba dwaru. Illi nbierku lil dawk li jgħidu ħwejjeġ ħżiena fuqna. Illi huma qegħdin iqassu dwarna mu wara darna, qegħdin daħluna l-istallet f'darna. U aħna nafu li jagħmlu hekk u flok ma nagħmlu bħalhom qegħdin nberkuhom. Ngħidu ħwejjeġ tajba dwarhom, għal kontrarju bierku billi tafu li għalhekk intom sejħin sabiex tirtu l-barka. Ġesu qed ipoġġina allura f'modija li twassal għal barka tremenda. Illi flok ma nibqgħu literalment imdejqin u frustrati, tajjeb, kapaċi iva bil-grazzja tal-Alla li naslu x'imkien imqarma dawn in-nies. Imqarma dawn in-nies. Xi ħadd qal fi żmien qasir misluf lilna, ġifier matul omorna, ċertament huwa dmirna illi nagħmlu t-tajjeb kollu li nistgħu. Lin-nies kollha li ninsabu f'kuntatt magħhom bil-modi tajbin kollha. Lin-nies kollha. Anke dawk illi evidentament irridu vilment ikunu edewa tagħna mingħajr ebda raġuni valida da parti tagħhom. Kif ħanittrattaw magħhom dan nies? Kull każ għalih vera, skont minu, f'liema pożizzjoni qiegħed, il-post, il-ħin, kollox iridu nikkonsidraw. Iridu nkunu versatili, ġifieri m'hemmx formola waħda A, B u C u daqshekk. Iridu nkunu versatili bħalma kien Ġesu nnifsu, illi tratta ma' nies diffiċli, kultant ċanfarhom, kultant widdibhom, kultant baqa' sieket. Tiftakru l-istorja meta ġabu l-adultera maqbuda fil-fatt? Baqa' sieket. Tbaxxa marat beda jikteb. Kultant huwa tajb li tibqa' sieket. Kultant staqsihom. Meta ppruvaw tkunu diffiċli miegħu u staqsew dwar id-divorzju biskop ħażin biex jixluh. Tajjeb, Ġesu staqsihom. X'inhu miktub fl-Iskrittura? Kultant qalilhom storja. Għandna l-xmun illi stiednu għall-ikel. Tifhem, u mbagħad daħlet dik il-mara mid-dimba u bdiet taħsillu riġlejh u xmun beda jgħid kieku ta' profeta kien jinduna x'mara jidin li hija mid-dimba. Tifhem, u Ġesu qallu storja. Qallu għandi xi ħaġa x'ngħidlek xmun. Qallu għajt m'għallem. Għalek kien hemm żewġ midjunin li kellhom jagħtu wieħed ammont kbir u ammont żgħir. Li mallet tagħhom ħafru l-tnejn, mela ma ħajħob l-aktar. U Ġesu ġabu insa b'sempliċi storja. Imma wkoll naraw kif Ġesu tratta ma' nies diffiċli billi talab għalihom. Missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U dawn in-nies huma proprja nies nsejħulhom diffiċli huma nies imsejkna. Huma nies bħal wieħed sakranazz. Wieħed sikran, wieħed fis-sakra, tista' tgħinu għad attent. Illa għaliex jista' jfajjarrek waħda ġew iċ-ċekk. Vera se jkun violenti miegħek. Mhux ħajraġuna miegħek. Qed tifhem? Jista' jħammġek. Nies diffiċli huma nies qishom fis-sakra, mhumiex qed jgħixu ta' bnedmin. U allura l-attitudni tagħna hija fundamentali hawnhekk. Kif ħares lejh? Għandkom f'moħħkom dan il-persuni u persuni diffiċli li tiltaqgħu magħhom kuljum vera, kif ħanħares lejh? Meta nħares lejh, meta jiġi qudiemi, x'qed nara? X'qed nara? Okay, diġà għadna huma nies diffiċli. U l-Bibbja titkellem dwar l-edewwa tagħna, vera? Hekk huma. Però fl-aħħar mill-aħħar, irridu nippruvaw ma ħarsux lihom bħala persuni negattivi jew diffiċli, imma aktarx bħala bnedmin maħluqin minn Alla, maħluq fuq xbija Alla, xbija Alla fihom hija matna ta' bilħaq, hija sfigurata,
Però xorta huma maħluqin fuq xbija ta' Alla u huma maqbuda f'dan il-vizzju midneb illi jippruvaw ikunu diffiċli ma' ħadd ieħor. Tajjeb? Allura huma vittma. Jiena rrid inħares lejn dawn nies illi huma vittma tal-bluwa tagħhom stess. Maqbudin fix-xibka tagħhom stess. Frattant, qed inħares lejhom bħala nies li jixtaq ilhom rispett, jixtaq ilhom l-attenzjoni tiegħi u fuq kollox jixtaq ilhom l-imħabba tiegħi. Irċivejtu b'xejn? Għatu b'xejn. X'irċivejna b'xejn minn Alla l-imħabba tiegħu, l-imħabba gratis tiegħu. B'favur, meta konna għadna midinbin Kristu miet għalina. Meta konna għadna bla saħħa, meta konna għadna separati minn Alla, Alla rrikonċiljana miegħu nnifsu. U hemmhekk għandna l-isbaħ inizjattiva, l-isbaħ motiv. Alla tratta mija jekk. M'għandix jiena mit-tifwir tal-imħabba tiegħu ngħaddiha wkoll lil ħadd ieħor. Jiġifieri dak li jkun avolja jista' jkun diffiċli ma nistax nħares lejh għandu id-dinjità tiegħu. Għandu d-dinjità tiegħu. Kull bniedem, kull ħajja umana fija d-dinjità tagħha avolja jista' jkun każ gravi. U allura kif meta nitratta miegħu irrid nitratta miegħu b'awtokontroll, irrid inrażża li nnifsi. Jekk hu m'għandux ħajta fil-sienu, u ħsibu biex jgħid kontrik, u ħsibu biex joffendik, u ħsibu biex itelliflek il-gost tal-ħajja, inti titrażża lilek innifsek. Meta l-Apostolu Pawlu penġilna il-bniedem Kristjan bil-kuluri tiegħu, tajjeb 9 kuluri juża. Tajjeb l-ewwel kulur għall-imħabba, mbagħad is-sliem, il-paċi, il-fedeltà, t-tjieba. U fl-aħħar l-aħħar kulur isu il-verniċ issa, l-istampa il-verniċ li l-autokontroll. Jgħid. Ir-rasna fuq nafusna. Immaġinaw kieku aħna itrinna l-fjus għal kull ħaġa ta' xejn. Ma tistax titratta. Vera diffiċli imma jekk inti m'għandekx kontroll, qed taqa' baxx ħanarġa' ngħid skużawni l-espressjoni fir-remettar tiegħu stess. U ma naffordjawx ċertament nagħmlu hekk, hux vera. L-autokontroll. Tittrattax miegħu b'mod karnali. U għandu dan l-armi karnali li jista' jużhom bla doċċ. L-armi tagħna huma spiritwali. U allura, ovvjament, m'hemmx għalfejn ngħidilkom jiena imma rridu nittrattaw miegħu bl-imħabba u bl-umiltà. Bl-imħabba. X'jiġifieri l-imħabba? L-imħabba hija li inti ma tfittix il-ħwejjeġ tiegħek innifsek imma aktarx ħadd tfittex kif tista' tagħmel il-ġid il ħadd ieħor. U min għandu bżonn il-ġid f'dak il-każ huma nies li litteralment qegħdin jgħumu fil-vomtu tagħhom stess. Proverbi 10 vers 12 jgħidilna il-mebeda tqajjem il-ġlied, iżda l-imħabba tagħti l-ħtijiet kollha. Hemmu għandek dil-persuna diffiċli, bil-imħabba għattila id-dnubiet tagħha, l-ħtijiet tagħha. Ix-xandrux ma' ħadd ieħor. Jista' jkun anke ħadd ieħor qed jgħid kontrih, tipparteċipax magħhom. Tipparteċipax magħhom. Huma qegħdin jgħidu affarijiet anke għax ovvjament huwa każ eċċezzjonali, bl-imħabba għatti l-ħtijiet. Dan huwa din hija il-modija Kristjana. Ġesu jgħid vers 27 lilkom li qed tisimgħuni jiena ngħid ħobbu l-edwa tagħkom. Kif illi inħossni emozzjonat bil-frifet itiru ġol istonku tiegħi għad le, mhux hekk. L-imħabba hija aktar solida minn hekk, hija aktar eroika minn hekk, hija aktar koraġġjuża minn hekk. L-imħabba hija li brieda tajba minkejja kollox irrid dak li jkun nagħmlu l-ġid. Tajjeb, ippruvaw. Wara, għamlu ħobbu l-edwa tagħkom, għamlu tajjeb lil dawk li jobodukom. Xi ħsieb rivoluzzjonarju vera, f'dinja fejn kulħadd jiġbed
il-nar li nxawwatu, f'dinja fejn kulħadd ħsibu fih innifsu, f'dinja li kulħadd jinjora kulħadd, tara ma taħsibx in-nies huma interessati fik ta'. Frattant Ġesu qed jgħidilna ħobbu l-edewa tagħkom. Investu f'ħadd ieħor. Investu f'ħadd ieħor. Lil min isawtek fuq ħaddek offrilu ieħor ukoll. Tiskorsu, ċaħat li għatik daqqa ta' ħarta, tajjeb, tistidnu għatik daqqa oħra, Ġesu għat juża l-iperbola għawek, ovvjament. Għat juża lingwaġġ biex jaddina l-punt tiegħu. Tajjeb, u n-nifsu meta kien qudiem Qajfa u labu jilu fuq wiċċu, tajjeb, Ġesu għallu xed ħażin, jekk qed xi ħaġa ħażina għajduli. Imma jekk meċċejn ħażin, għalfejn istawtuni. ċertament ma rridniex noħduha letteralment. Imma qed jgħidilna li għandna morru the extra mile. Mhux għamil it-tajjeb, nagħmlu t-tajjeb. Għamil il-ħażin, nagħmlu l-ħażin. Mhux hekk ir-raġunar. Din min sawtek fuq ħaddek offrilu wkoll min joħodlok il-mantar tiegħek tipprojbilux milli jieħu wkoll it-tonka, l-mantar kienet il-libsa ta' barra. L-overcoat. It-tonka kienet il-qmis li tmiss mal-laħam. Ġiet qed jgħidilna kunu inventivi u waraw kif tagħmlu biex turu li intom m'intomx tal-istess natura tagħhom dan nies. Lilkom jissimplika għatih u minn dak li jħodlok l-affarijiet tiegħek tiddomondomx lura. Jiġifieri l-imħabba liberali, l-imħabba ġeneruża, l-imħabba li ma iżżommx kontijiet, bażikament. No accounts. Pawlu deskrivi l-imħabba bħala paċenzjuża, twajba, u ma żżommx kontijiet jgħidilna. Ma żżommx kontijiet. F'da kollu l-aħwa rridu noqogħdu attenti li aħna nittrattaw ma' dawn nies illi ma nitkabrux. Faċli ħasu xkarfa, ver, xħamallaġ nibdew ngħidu. Imma jien, dik hija kburija spiritwali, l-ar tip ta' kburija. Li mhix bħalu. Jiddu attenti illi l-approach tagħna wieħed umli. Ġifieri umli. Jiġifieri illi jiena meħud mill-istess trab tal-art bħalu. U li kieku mhix il-grazzja ta' Alla illi qiegħda taħdem fija u titrasformani, jien ħankun bħalu. U s-snin ta' Ippona jgħid jekk qed tippjana biex tibni dar għolja, jekk qed tippjana biex tibni dar għolja, bil-fors l-ewwel trid qiegħed pedament font ta' umiltà. Għaliex? Għax altrimenti kollox jikkollassa. L-umiltà hija ħajdu hekk il-bażi għal kull ħaġa li se nibnu f'ħajjitna. Fejn nistgħu nħarsu biex naraw xi ġifieri umiltà? Mhux l-insidna Ġesu Kristu bħal f'kull każ ieħor. L-insidna Ġesu. U li kien fis-sura tal-Alla ma qisix bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla għax infatti hekk kien. Huwa daqs Alla l-missier. Frattant battalli hu nnifsu. U ħafu s-sur ta' għaddej u nstab fostna bħala il-sir. U saru bidjenti sal-mewt. Anzi, sal-mewt tas-salib. Għandek l-umiltà penġuta fi bniedem ta' vera. Alla divin fil-versens tal-kelma illi minħabba l-edewa tiegħu dbaxxa biex ma jħallihomx biex ma jħalliniex fir-remettar tad-dnubiet tagħna stess. Immaġinaw. U Pawlu jiġbdilna l-attenzjoni biex nifhmu x'inhi l-vera umiltà ħarsu lejn Ġesu jgħidilna. Tagħmlu xejn b'ambizzjoni egoistika jew b'vanaglorja, imma bl-umiltà ikkonsidraw lil xulxin superjuri għalikom infuskom. Mentri kull wieħed m'għandux iħares lill-interessi tiegħu nnifsu biss, imma kull wieħed ukoll l-interessi tal-oħrajn. Illi jiena
Ma rridx inkun magħluq fiha nnifsi. Għandi ħajti, ara ħadd ma jmissni, ara ħadd ma jindaħalli. Le, il-ħajja tagħna kif għadna fil-bidu hija xibka ta' relazzjonijiet. Xibka ta' relazzjonijiet. Min fittex isalva lil ħajtu jitlifa, imma min jitlifa maħabba fih l-Evanġelju isalva. Kif se nittratta miegħu allura dan il-bniedem diffiċli? Kif? Bil-erf. Bil-erf ukoll. Issa l-erf hija dik il-kwalità li jagħtina Alla, dik l-abbiltà, dik is-sena ħansejħulek. Illi jiena naf x'inhu t-tagħlim tal-Bibja, naf. Ma tiġix tkun għaraf biex tifhem il-diskors ta' Ġesu li għadna kif qrajna. Qed nifhmu, imma kif ħan applikah? Issa li mmur fuq il-post tax-xogħol it-tnejn filgħodu, x'ħan nagħmel? Kif ħan nittratta miegħu? Hemm huwa l-erf. Kif se tittekilja is-sitwazzjoni partikolari tiegħek fil-każ tiegħek. Ġarbu jgħidilna min hu għaref u jikkomprendi fostkom. Ħajuri bl-imġiba tajba tiegħu, l-atti tiegħu fil-manswetudni tal-erf. L-erf huwa manswet. Bniedem għaref ma jfittix id-drittijiet tiegħu, ma jfittix il-jeddijiet tiegħu, ma jfittix il-bil-fors tgħaddi tiegħu, ma lest li jkun kompjaċenti. Ġabu jkompli jgħidilna l-erf minn fuq u għal-għonet safi, imbagħad sielem, ġifieri iħobb islim, ġentili, kompjaċenti, mimli ħniena u frott tajjeb, imparzjali u bla ipokrazija. L-erf jintwera f'din it-tip ta' nġiba. Ma l-erf ukoll rridu nsemmu il-tattika u l-grazzja ma' dawn nies. Illi nimxu magħhom b'tattika. B'tattika, mhux bla doġġ, mhux mingħajr ma fassaħ pjan f'moħħok. Pawli jgħidilna aħsbu bil-qudiem biex tagħmlu t-tajjeb. Tippjana. Mhux fis-saħna tal-mument u mbagħad ħarġitlek, żelqitlek, għajjartu lura. Tlift il-krettu miegħu. Tgħidli imma ġieli għamiltek issa x'ħan nagħmel. Ibda minn għada. Ibda minnhom. Ibda minnhom. Ibda l-vija tiegħek. Ibda l-perspettiva tiegħek. Meta nitkellmu dwar tattika ma' dawn in-nies diffiċli, jiġifieri illi jiena ħankun naf kif semmur miegħu. Kolossin 4 Pawlu jgħidilna imxu bil-erf ma' dawk ta' barra ma' nies li mhumiex Kristjani bħalkom. Għamlu l-aħjar użu mill-opportunità. Qatt ħares lejn dawn nies diffiċli u rajthom bħala opportunità. Opportunità biex isservihom. Opportunità biex tesprimi l-imħabba tal-Alla illi inti temmel li rċevejt f'qalbek. Għax l-imħabba tal-Alla hija msawba fi qlubna bi-Spiritu Santu mod ieħor. Hija opportunità biex tgħaddi għal ħadd ieħor dik l-imħabba. Pawlu kompli jgħidilna ħajkun id-diskors tagħkom dejjem bil-grazzja. Kif dejjem bil-grazzja? Meta Ġesu daħal fis-sinagoga ta' Kafarnaum u qara minn Iżajja u beda jitkellem, kulħadd baqa' mibluħ, baqa' skantat bil-kliem grazzjuż li ħareġ minn fommu. Il-mod kif jitkellem Ġesu. Anke Mattew jgħidilna illi il-metodu tiegħu kien illi qasba mġelġla ma kienx qaċċata. U ftila ddaħħan ma kienx jitfija. Sakemm wassal lill-ġustizzja rebħa. Kien kapaċi jgħajjad, kien kapaċi ċanfar, iva. Però b'mod ġenerali Ġesu kien ġwejjed fid-diskors tiegħu, kellu ċertu ħlewwa fid-diskors tiegħu. U tajb li nadottaw dik l-atteġġjament, dak id-diskors, dak il-lingwaġġ, bl-Ingliż ngħidulu winsome. Winsome, kif titkellem il-bniedem tiġbdu lejk mhux timbuttaħ. Tajru jersaq, mhux kważi tikkmandaħ jaħrab minnek. Ħajkun id-diskors tagħkom dejjem bil-grazzja, dejjem grazzjuż, imħawwar bil-melħ, mhux diskors impaħpaħ li ma jiswa xejn, imħawwar bil-melħ.
Jiġifieri illi dak li kultant tolqotlu l-kuxjenza tiegħu. Mħawar bil-melħ biex nippreservaw il-valuri tajba. Ħalli tkunu tafu kif jeħtieġilkom twieġbu il-kull wieħed f'kull każ. Alla jagħtina r-riżorsi. Riżorsi biżżejjed biex inkunu kapaċi nittrattaw miegħu b'mod adekwat. B'mod tajjeb. B'mod illi ma jħalliniex illi naqgħu f'dipressjoni qalila minħabba fih. Però l-aħwa rridu wkoll nittrattaw miegħu bis-sabar. Kultant aħna ngħixu f'soċjetà tant kollox express, tant kollox kafe, ommi kienet iddum nofsija biex tagħmel kafe. U kienu furilla u kienet kultant imma illum daqsxejn Nescafé lest. Iridu kollox issa stess. Mhux għada, issa stess. Allura pretendi dil-persuna diffiċli, issa stess tirranġa. Kif jista' jkun ejja? Ma nkunu realistiċi. Ħares lejn innifsek, kemm ilek Kristjan? U l-ispirtu tal-Alla biex ġab dal-kambjamenti f'ħajja, kemm dam? Snin. U għadek ma wasalx, u taf li għadek ma wasalx. Verew le? Allora bis-sabar. Paċenzja. Għaliex is-sitwazzjoni żgur mhux ħadd inqaleb mill-lum għall-għada. Mhijiex. Proverbji 20 vers 3 jgħidilna ġieħ għal bniedem li jitbiet mill-ġlied, iżda l-boloħ kollha jiġġieldu. Tbiet mill-ġlied. Tkunx provokattiv fil-reazzjonijiet tiegħek. Provokattiv ġifieri li inti xxewwex minn taħt, li inti tkeskes. Bis-sabar. Mhux bil-pika. Mhux bil-pika. Proverbju ieħor jgħidilna bħal ftuħ tal-ilma u għal-bidu tal-ġlied, għalhekk qabel ma taqbad il-ġlieda warrab. Jekk tara l-ġew xi waħda. Jekk għandek dam, taf x'inhu dam ħajt li jżomm l-ilma milli jibqa' għaddej. Jekk dak li xaqqaq taf li ħajnqasam dak. Meta tibda tara l-irjus għadin jisħnu warrab. Mhux postok hemmhekk. Fuq kollox. Fit-trattament tagħna ma' dawn in-nies idu nitolbu għalihom. Jekk ma nitolbux ifisser li inti qed tgħid jiena autosuffiċjenti. Jiena kapaċi nittratta miegħu, qed tifhem, jiena tal-azzar, ħadd mu ħajamilli xejn. Meta qed titlob qed tgħid mulej jindajjef fija nnifsi. Mhux ħasal. Naf il-limitazzjoni tiegħi mulej wittili triq inti. Meta trid? Kif trid int? Għall-glorja tiegħek. X'differenza tagħmel tibda titlob realment. Titlob għal nies diffiċli li qed tiltaqa' magħhom ta' kuljum. X'differenza tagħmel? U taf fejn tibda d-differenza fik innifsek. Fik innifsek tibda taraf id-differenza. Jekk ġenwinament qed titlob għalihom kif jordana Ġesu Kristu, itolbu għall dewa tagħkom, birkuhom. Ixtuqulhom li jikkonvertu u jiġu f'sensihom. Meta tibda titlob, ċertament il-perspettiva tiegħek lihom tinbidel. Tibda tħares lihom blenti differenti. Tibda verament tħares lihom bħala dawn huma bnedmin ħaqhom id-dinjità tagħhom. Ċertament hemm bżonn iva li jduru li Alla. Itlob għalihom, Alla jibda jitratta miegħek u anke miegħu. Però l-Alla ma nistgħux naġluh. Alla għandu l-mod tiegħu tajjeb li hu żgur hija li int ma tistax tibtlu dak il-bniedem. Int ma tistax tibtlu. U anke jus, u superf, u raġonevoli, ma tistax tibtlu. Ħaniftehmu, ma tista' tibdel il-ħadd. Għax kulħadd għandu l-individwalità tiegħu, il-personalità tiegħu, ma nistgħux nibdlu li xulxin. Alla jrid jibdilna. Ma nistgħux nibdlu xulxin. U dak huwa żball bażiku li nirrepetuh. Nippretendu illi għax issa għax wissejtek nippretendi minn għada tibda. Le. Meta aħna nitolbu lil Alla
ninterċidu għal dawn in-nies inkun qegħdin ngħidu l-mulej. Dan huwa bniedem ma nafux bija tiegħek. Jien nikkommettih f'idejk. Ħajkollok ħnina minnu. Ħajkollok ħnina minnu. Dawru lejk. Il-għaliex kieku kont int flok dik il-persuna diffiċli. Idħol fiż-żarbuntat il-persuna diffiċli. Tkun tixtieq li ħadd ieħor jittratta miegħek tajjeb. Iva. Kulħadd jixtieq illi miegħu in-nies jittrattawh tajjeb. Vera jew le? Minna ma jkun traskurat, abbandonat, jew jagħmel xi bojkott kontra tiegħek. Ġesu jgħidilna f'vers 31 bħalma tridu li n-nies jagħmlulkom għamlu l-istess ħaġa lilhom. Kif trid in-nies jittrattawk bil-ġieħ, bl-unur, bir-rispett, bl-edukazzjoni kollha? Għamel l-istess ħaġa lilhom. Huma min huma. Huma min huma, m'għandek ebda dritt li tgħid dan huwa dan le. Ġesu qed jgħid qal nies in ġenerali kollha bħalma tixtiequ li n-nies jagħmlulkom, ma għalx il-nies Kristjani, ma għalx in-nies ta' dilqataw mhux l-oħra, bħalma tixtiequ n-nies jagħmlulkom, għamlu l-istess ħaġa, ħudu l-inizjattiva, kunu proattivi minn qabel, għamlu l-istess ħaġa magħhom. Jridu nifhmu l-aħwa li dak jista' jkun bniedem diffiċli. Tajjeb, imma aħna suġġetti għall-istess ġufija. Suġġetti għall-istess ġufija. Galatin 6 jgħidilna l-aħwa imqar jekk xi ħadd jinqabad f'xi ħtija. Intom l-ispiritwali miskom tirrestawrawh. Bi-spiritu ta' manswetudni. Biss ħares lek innifsek li ma tkunx imġarrab int ukoll. Ħadd ipprova tagħmel ġid, ftakar illi int taddemu l-laħam bħal bqija tan-nies u kapaċi tkun imġarrab bħalhom ukoll. Għalhekk mi jidhirlu li jaqaf li jinsab wieqaf fis-sod għandu joqgħod attent li ma jaqax. Jafżan l-Apostlu Pawlu. Oqgħod attent ma taqax. Taħsibx li inti xi granke li mhijiex fit-triq dritta qatt ma tilwi qatt ma tisbalja. Jekk jidhirlek li inti tinsab wieqaf fis-sod oqgħod attent li ma tmux taqa'. L-aħwa, l-essinit lura dell-isfida kif ħanittrattaw ma dawn in-nies. Se tibqa' twaħħal f'ħadd ieħor ma dak aħi tgħidlu għal xejn għax that's a cop-out. ċedejt meta l-battalja daqqas biss bdiet. Tifhem? Ma tridx li tingaġġa mal-għadu tiegħek. Biex tirbu. Biex titgħallem biex tgħix miegħu b'mod aċċettabbli. Inutli ngħidu ma dak diffiċli xbin għal xejn diffiċli. Well, isimgħuni. Meta Alla tratta miegħek, tratta ma' każ impossibbli. Mhux diffiċli. Impossibbli. Meta nistaqsew Ġesu mela mi jista' jsalva, Ġesu qalilhom għal bnedmin dan huwa possibbli. Ma kollox hu possibbli għal Alla. Dak li huwa possibbli għal bniedem huwa possibbli għal Alla. Alla tratta ma' kull wieħed waħda minna biex ġabna fejn wassalna. Bħala każ impossibbli. U allura ma għandniex nittrattaw ma' każijiet diffiċli, vera diffiċli. Ma l-qas mhux impossibbli. Kif Alla tratta magħna, għandu jkun motiv biżżejjed biex aħna nkunu qalbina u nkunu nista' integrità, nista' mħabba biex iva mhux naħarbu l-hemm, imma nittrattaw ma' dawn in-nies bid-dinjità u l-imħabba li xirqilhom. Però tiskandalizzawx ruħkom. Fil-relazzjonijiet tagħkom ma' nies oħra jista' jkun tiskandalizzawx ruħkom, jista' jkun li huwa int diffiċli. Għandek forsi familja illi fija ħafna battibekki u tilwim u ġlied kollu għaddej. U inti assumejt illi wliedek. Jew martek, jew il-kelb. U qatt ma kkonsidrajt il-possibilità li jista' jkun li huwa int diffiċli.
Tiedux għalikom. Però f'di l-ħaġa rridu nikkonsidraw bl-akbar serjetà. Ħafna relazzjonijiet jibqgħu ma jissewwewx il għaliex daqt jaħseb illi dan huwa diffiċli u daqt jaħseb illi dan huwa diffiċli. U qatt ma għaddielhom il-kurutura magħhom li isma' fl-aħħar mill-aħħar huwa jien diffiċli. Huwa jien li x'nirraġuna. Huwa jien illi qed inkun insensittiv. Huwa jien illi jgħidu li nibqa' nagħmel ta' rasi. Issa, jekk ikollna nġibu lil Ġesu u lil Qajfa, min kien diffiċli minnhom? Ġesu kien diffiċli? Ma f'sens ieħor. Ġesu kien diffiċli. Ma mmexjax, ma qagħx għat-tradizzjonijiet folozz tal-lut, ħada kontrihom. Vera? Kien diffiċli. Raħ bħala teddida. Ma fir-realtà min kien diffiċli? Qajfa kienet diffiċli. Jiġifieri, il-punt tiegħu dan. Nies ġusti li għandhom il-biża' t'Alla u jixtiequ jaqduh bl-onestà u s-sinċerità kollha. Ħafna drabi jidhru diffiċli, però mhux fuq dan nies qed nitkellmu ħana. Qed nitkellmu dwar nies midimba illi d-dnub tant għamihom illi m'għadhomx jirrealizzaw xi ħsara qegħdin jagħmlu. Aħna ġa saqsikom, jista' jkun li huwa inti diffiċli f'dan is-sens ħażin? U għalhekk il-familja tiegħek hija forsi daqsxejn batuta? Jew forsi ma għandekx relazzjoni tajba ma' sħabek u jaqdi jiskartawk sħabek fuq ix-xogħol? Jista' jkun? Aħna għandna espressjoni bil-Malti tajt kieku l-ġemel jara ħotobtu, jaraw jaqgħu jmut sobtu. Kemm huwa diffiċli, kemm huwa kważi impossibbli li naraw id-difetti tagħna nfusna. Kultant ikunu difetti ovvji, difetti li kulħadd qed jarahom, niftakar każ ta' mara illi meta kienet l-università, kulħadd kien jiskarta sħaba kollha ħadd ma rid ikun da. Imma hi kienet tajt li kienu jiskartawni dawk għax kienu jgħiru għalija. Li ma kienx il-każ. Għax kienu kienet ġib xi marki għoljin ħafna aktar minn dawn oħrajn. Qed tifhem. Għandna ħabta ma nindunawx bil-ħmieġ li nkunu qegħdin ngħixu fih aħna nfusna. Ma narawx il-travu fajnejna stess ma jitwax darba din. Imma ħsibna biex infettqu fuq is-sifja li hemm f'ħajn f'ħadd ieħor. Jiena kirurgu tajjeb, imma jekk inti għami hija ħasra. Jista' jkun li aħna nies diffiċli? U ħsibna biex nippuntaw subajna ħadd ieħor u ngħidu kif għamil ħajt infern. Meta huwa inti diffiċli? David kellu kuraġġ jitolbu lil Mulej, qarbilni jew Mulej. U għara fil-qalbi, ġarrabni u kun naf ħsibijieti. U għara jekk hemm xi triq ħażina fiha u mexxini fit-triq ta' dejjem. Kien jaf li jisma' jista' jkun, jien ma naf xejn. Ma Mulej, urini. Ħalli il-lenti tal-kelma tiegħek taqa' fuqi, ħalli jekk hemm xi modi nirrealizza. Nintebaħ, ninduna li għandi nirranġa. Jekk huwa int il-persuna diffiċli, taqtax qalbek. Taqtax qalbek. Ħalli l-kelma tagħla tixlik. Ħalli l-kelma tagħla ġibek toħorġok għar-realtà. U ittob Alla tagħna huwa ħaj li qed jitratta magħna biex jibdilna fi xbija ta' Kristu. Taqtax qalbek. Il-karattru tagħna jinbidel. Ma jinbidilx mill-lum għall-għada, imma jinbidel. Alla l-Ispiritu Santu li jibdel il-karattru tagħna. Kieku mhux hekk. Nippakkjaw u naqtaw qalbna. Imma hija mixja tagħna ma' Alla l-imbierek illi ta' bilħaq iridna illi nkunu familja ta' ħafna awlied Ġesu Kristu
il-kbir fostna. Amen. Amen.